Il-Gvern lest li jirregola s-suq tal-kera f'każ li l-miżuri li ttieħdu s'issa ma jkunux effettivi biżżejjed. Stqar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'attività politika f'Raħal Ġdid fejn ingħata merħba mill-isbaħ. Joseph Muscat sostna li f'settur li qed iħalli impatt fuq ħajjet il-familji, il-Gvern se jkun ta' spalla. Din hija kwistjoni li ħankomplu nimmonitorjaw. U jekk dawn il-miżuri kollha mhux ħajwasslu biex ikollna suq tal-kera li jkun wieħed raġonevoli, mhijiex l-għażla favorita tagħna, iżda maħniex ħaneskluduha, u mbagħad ikun wasal għar-rwol soċjali tal-Gvern illi jara sistema ta' regolazzjoni tas-suq tal-kera b'mod li tkun raġonevoli. Ġifieri konxi mill-problemi għax idejna fuq il-polz tan-nies. Il-Prim Ministru rikonoxxa li l-isfida tal-kera kienet riżultat tas-suċċessi li kiseb pajjiżna bħat tkabbir ekonomiku u żieda fl-impjiegi. Quddiem folla numeruża, il-Prim Ministru sostna li dan il-pajjiż huwa wieħed speċjali. Jekk qabel kien imdorri bil-medjokrità, f'dawn l-aħħar 4 snin induna li dak li fuq il-karta kien jidher impossibbli, issa huwa possibbli. Bħal fil-qasam tas-saħħa pajjiżna se jattira l-attenzjoni tad-dinja. Ħanejdilkom ferit nasal magħkom fil-qasam tas-saħħa. Irridu naslu li f'din il-ġenerazzjoni li qegħdin ngħixu fija naqilbu l-vija. Illi sal-lum aħna għexna f'pajjiż fejn jekk ikollok marda komplikata trid issiefer barra, jien irrid iwassal flimkien magħkom biex ikonna pajjiż fejn jekk ħaddieħor ikollu marda komplikata jiġi Malta ħalli jitfejja. Hemmhekk irridu naslu. Hemmhekk ħankunu qegħdin naslu. L-istess fil-qasam tat-turiżmu wara li pajjiżna laħaq iż-2 miljun turist, issa irid jagħmel qabża fil-kwalità, appella għal iżjed interess f'qasam li se joħloq ix-xogħol. U għal servizz aħjar trid tħallas aħjar lil ħaddiema. U dak li llum jitħallas b'naqra iktar mill-minimum wage jew bil-minimum wage ħajkollhom jiżdiedu l-pagi ta' dawk il-ħaddiema wkoll fil-qasam tat-turiżmu. U jekk jiżdiedu il-pagi fil-qasam tat-turiżmu, iż-żgħażagħ Maltin u Għawċin li sallum il-ġurnata forsi ma interessahomx li jaħdmu f'dal qasam għax jaraw il-pagi baxxi wisq, jibdew jinteressaw ruħhom. Iktar ma jgħaddi żmien qal il-Prim Ministru il-poplu qed jinduna li qudiemu għandu żewġ viżjonijiet differenti, ta' oppożizzjoni li tħares biss lejn il-problemi u ta' gvern li jsib is-soluzzjonijiet. Għax din hija l-ironija. L-oppożizzjoni qiegħda tkun effettiva biex tgħid x'inhuma il-problemi. Iżda n-nies jafdaw lilna biex inwettqu is-soluzzjonijiet għal dawk il-problemi. Dik hija d-differenza.